Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Fil-mixja tagħna lejn il-Miliet Imqaddes f'dan iż-żmien, din is-sena ħabat fil-jum tal-Ħadd is-solennità tal-Immakulata Kunċizzjoni. U għalhekk dan id-dawl abjad u dan il-bies abjad ifakkarna f'dik li hija kollha kemm hi sabiħa. Insellem lilkom hawnhekk preżenti u lilkom li qegħdin issegwuna mill-qrib jew mill-bogħod l-aktar permezz tal-mezzi soċjali magħquda ma' dan is-santwarju. Nagħtu bidu billi nitolbu maħfra mill-ħtijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin, billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqadsa Marija Dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem flimkien. Glorja l-Alla fl-oli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-Missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' talb tagħna, int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina. Għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, int waħdek l-oli Ġesu Kristu mal-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu u Alla bitnissil bla teba tal-Verġni Marija ħejjej tamara xirqa l-ibnek kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub. Għamel li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kien mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu staqsih, fejn int? U dak wieġeb, smajt ħossok fil-ġinien u bżajt għax jien eri u nħbejt. U staqsih, min qallek li interi? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek biex ma tikolx minna? U wieġeb Adam, il-mara li inti tajtni miegħi hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb qarraq bija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamil dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal zaqqek titkaxkar u trab tal-artikoli l-jum kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn in-nisel tiegħek u n-nisel tagħha, u hu jisħaqlek rasek u int tisħaqlu għarqubu. U Adam semma lill-mara Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej.
Salm responsorjali. Nannu lil-mulej għax għamel eġubijiet. Nannu lil-mulej għax għamel eġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-lemenija tiegħu u d-driħ imqaddas tiegħu flimkien. Nannu lil-mulej għax għamel eġubijiet. Għarra fil-mulej is-salvazzjoni tiegħu fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael flimkien. Nannu lil-mulej għax għamel eġubijiet. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni tal-latana. Għajtu bil-feħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu flimkien. Nannu lil-mulej għax għamel eġubijiet. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti, imbierek Alla u Mister Sidna Ġesu Kristu, li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewet fi Kristu. Ekk huwa għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih u liet adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Ekk oġob li rrida tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija imlina fil-maħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula, iddestinati minn qabel skont il-pjan infassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fehma tar-rida tiegħu sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Slem għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Fis-sitt xahar Alla bat l-anġlu Gabriel f'belt tal-Galilija jisimha Nazaret. Għand xebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David u dix-xebba kien jisimha Marija. L-anġlu daħal għandha u qalilha Slim għalik mimlija bil-grazzja. Il-mulej miegħek id ħawdet ħafna għal dal-kliem u bdiet taħseb bejna u bejn ruħha x'setet qatt tfisser dit tislima. Iżda l-anġlu qalilha tibżax, Marija, int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, int se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmih Ġesu. U ikun kbir u jkun jissejjaħ bin loli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet l-anġlu kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu qalilha l-Ispirtu Santu jiġi fuqek. Il-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis.
jissejjaħ bin Alla. Ara l-qariba tiegħek Eliżabetta, fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għaliha kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek. U l-anġlu telaq minn qudiema. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Fejn int? Fejn rasek? Fejn sejjer b'moħħok? Kif tħossok malli tiftaħ il-Bibja? Smajna l-ewwel qari fejn Alla ifittex lill-bniedem. Alla li huwa mħabba qed ifittex lill-bniedem għax bħalissa qiegħed fil-biża'. Qiegħed inċert. Jistħi minnu nnifsu. U tant jistħi quddiem Alla li jistaħba għax eri imneżza mid-dinjità tiegħu. U terġa' tinstema dik l-għajta. Dik darba mhux bl-isem ta' Adam, imma bl-isem tiegħek. Fejn int? Meta l-bniedem ma jkunx sewwa, ma jkunx paċi malla, laqqas ikun sewwa miegħu innifsu. U meta niksruha malla, bejnietna n-nies ikun hawn konfużjoni tremenda. Darba minnhom fil-qofol tal-istorja Alla wkoll reġa' ġie. Darba bagħat l-anġlu Gabriel. Kull ma kien hemm naqa' ta' tfajla. Ħadd ma kien jaf b'Nażaret, villaġġ minsi, aħna ngħidu ta' wara l-muntanji. U l-anġlu daħal għandha u qalilha fejn int? U hi qalet hawn jien. Qed niċċelebraw illum lil dik li aħna nħobbu għax hi omna. Qed niċċelebraw lil dik li tant tħobbna li ma trid li ħadd minna jintilef fl-imħabba tiegħu lejn Ġesu. Illum qegħdin niċċelebrawha bħala sabiħa. Kollha kemm hi sabiħa għażar. Tismagħhom jgħidu għax illum 8 ta' Diċembru il-kunċizzjoni u jkompluha immakulata. Jiġifieri dik li ġiet imnisla mingħajr ħtija xi fisser? Lill-Madonna li aħna tant inħobbu. Dik li Alla għażel bħala ommu, aħna m'għandna l-ebda ċans li xi darba għażilna lill-omna. Imma Ġesu seta' jagħżilha. U għax għażilha ma rrid li qatt ikun hemm mument li fih tkun miksura ma' Alla. Fil-fatt, illum qed inħarsu lill-Immakulata mingħajr ħtija, mingħajr ħtija, mingħajr dnub, laqqas id-dnub tal-bidu, id-dnub oriġinali. Tafu għaliex? Għax ma kienx hemm mument wieħed li fih Marija ta' Nażaret kisritlu qalbu jew kisritlu kelmtu. Qegħdin fis-santwarju ta' Pinu. Minn hawnhekk joħroġ dan il-messaġġ tal-Madonna. Waħda mit-talb li aħna ngħidu li għadin, o Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba, sabiħa. Għax fejn hemm id-dnub hemm ix-xitan. U fejn hemm ix-xitan u d-dnub m'hemmx Alla. U għalhekk l-għażla tagħna trid tkun bil-qawwa tal-grazzja. U għalhekk l-anġlu lill-Madonna qalilha il-mulej miegħek.
waħdek m'int kapaċi tagħmel xejn forsi, imma il-mulej miegħek. La tibżax, la tibżax, il-mulej miegħek. Imbagħad ġie l-Papa. Papa Piju IX marbut magħna l-awċin fit-twaqqif ta' din id-dioċesi. U 170 sena ilu ipproklama bħala tagħlim ta' min iżommu d-domma ta' fidi li Marija qatt fija ma kien hemm id-dnub laqqas dak tan-nisa. Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba' aqlanna grazzja li aħna noħorġu minna mhux imċabsin bil-ħtija, mhux taħt il-marka, il-fingerprint tax-xitan, imma li noħorġu minna kif inti tallimna nkunu bil-grazzja. Jiġifieri grazzjużi għall-għajnejn talla, żbieħ għall-għajnejn talla, kif ħriġna minn idejh. Interessanti illi wara illi saret il-proklama ta' 8 ta' Diċembru 170 sena ilu, fejn il-Knisja qalet Marija hija l-Immakulata. 4 snin wara, il-Madonna tidher ġewwa Lourdes. Interessanti li ma deritx il xi ħadd kbir u laqqas xi wieħed mill-pajjiżi l-kbar. Lourdes, belt xkejkna, deret lil Bernardina. U xħin bdiet tirċievi dawn il-messaġġi. U hemm barra kienu qed jitħaqu bija iwaqqgħuha ċajt kemm min-naħa tal-Knisja u kemm min-naħa taċ-ċivil. Dit tifla marret ħdejn il-Madonna u qaltilha: min se ngħidilhom li jint? U l-Madonna qaltilha mur ejdilhom jien l-Immakulata Konċizzjoni. Dak li stqarret il-Knisja bħala tagħlim universali mis-sema issa. Il-Madonna stess ġewwa Lourdes lil Bernadette. Ejjew inkomplu l-Quddiesa. Mingħajr il-grazzja talla ninsabu mifxulin, imħawdin. Id-dinja tħawdet. Għax għażilna d-dnub u l-frott tax-xitan, qalbna vojta. U meta l-qalb tal-bniedem tkun vojta, jipprova jimlija bil-passjonijiet, bil-pjaċiri, bil-karrieri, bil-unuri, bil-flus. Ejduli, ibqgħu sejrin. U l-bniedem jinduna li hu vojt. Mingħajr l-imħabba vojt, mingħajr Allu huwa vojt. U l-Madonna llum qed tgħidilna: jien ilbist il-Kristu. Intom ilbsu dak li hu sabiħ, iddeċiedu li twarbu d-dnub, l-emil tax-xitan, il-mewt. U jekk tiżbaljaw, ftakru li intom ġami fdija bid-dem ta' Kristu. U allura ejjew inkomplu l-Quddiesa. U fil-ġnien tal-Eden jista' jkun il-bosk u l-foresta ta' ħajjitna barra, jerġa' Alla jsemma leħnu, jgħajatlek bismek il-lejla, kif għajat lill-Madonna, kif għajat lill-Immakulata, u jgħidlek: fejn int? Jiena nemmen falla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx. Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier li bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin għal-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġini sar bniedem. Salbuha lina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn nwiet skont il-kotba mqazza. Tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-Missier. U għandu jerġa' jiġi fil-glorja, jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem,
L-Ispiritu Santu mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben li jum weġġaħ flimkien mal-missier mal-liben u tkellem fom il-profeti, Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistaqarma mudija waħda, il-maħfra ta' dnubiet, nistenna qawma mill-imwiet u l-ħajja żmien li ġej. Amen. Ferħanin li waħda minna intażlet biex tasal qabilna f'dak kollu li hu sabiħ u tajjeb, il-bot mid-dnub, il-bot mill-infern, il-bot mis-saltna tax-xitan. U aħna, għax ninsabu mdawrim dill-imħabba, serresqu issa t-talb tagħna. Nitolbu għal Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, is-saċerdoti l-aktar dawk li se jippritkaw il-lejla għada, id-djakni u s-seminaristi l-katekisti, biex ixandru ma' kull imkien ir-rebħa ta' Marija li hija rebħa ta' kull wieħed u waħda minna, rebħa fuq ix-xitan, fuq il-mewt u fuq id-dnub. Nitolbu l-emejjel tax-xitani għal-firda u dan jidher fil-gwerer li hawn, fil-ġuħ, fil-vjolenza domestika fid-djar, nies li huma msawta, tfal li huma traskurati, żgħażagħ li qabdu it-triq tal-vizzju. Ekkew nitolbu bl-interċessjoni tal-Madonna ta' Pinu biex id-dinja, il-familji u l-qlub isibu l-paċi. Nitolbu għall-eżistana mejtin biex bl-interċessjoni tal-Madonna li tant inħobbu, il-Madonna ta' Pinu, tagħtihom il-premju tal-ġenna. Nitolbu. Issa nitlob għal kull wieħed u waħda minnkom. Ejjew nitolbu skont l-intenzjoni ta' koppja żagħżugħa li għandhom tarbija tagħlaq xahar l-għada tal-kunċizzjoni u diġà għaddiet minn ħafna interventi. Nitolbu biex ittobba l-professuri, il-ġenituri ta' din it-tarbija fil-ward fejn hemm it-tfal li huma morda, dik il-koppja li tixtieq wilt dawk li qegħdin irabbu. Nitolbu wkoll għaż-żgħażagħ tagħna, il-vokazzjonijiet, is-saċerdoti. U llum u għada festa għażiża ta' 8 ta' Diċembru nitolbu l-interċessjoni tal-Madonna fuq Malta tagħna. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu it-talb l-intenzjoni tagħna. Dan nitolbulek bi Kristu Sidna. Al-Messija inwittu l-modi. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom joġob l-Alla missier li jista' kollox. Il-qamulej il-vittma tas-salvazzjoni li qed nofrulek fis-sollennità ta' tnissil bla teba tal-Verġni Marija, kif lila tajta grazzja minn qabel biex ħarista minn kull teba ta' dnub, hekk ukoll lilna bit-talb tagħha ħlisna minn kull ħtija bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, nerfgħu qlubna l fuq, żuħajr lil mulej Alla tagħna.
sewa u xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem kull imkien inroddulek ħajr. Int ħarist il-Verġni mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel, żejjinta bil-milja tal-grazzja tiegħek, ħejjejta bħalhom xierqa libnek, fiha urejt il-bidu tal-Knisja, l-arusa kollha żbuħija bla tikmixa jew teba, Verġni l-aktar safja kellha ġib fid-dinja libnek, ħaruf bla teba li jħassar ħtijietna, u int ħtarta fost kulħadd biex tkun għall poplu tiegħek avukata tal-grazzja, taqbes għalina u mera tal-qdusija. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u bil-ferħ intennulek qaddis. Qaddis tassew int mulej, inti il-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem, id-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Meta kien ser jingħataw mir-rajħi bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru nistennewk. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr, int toġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Mulej ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papa Franġisk, l-isqof tagħna Anton, il-ministri tiegħek kollha. U issa nitolbuk tiftakar f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe, mal-Apostli, Santa Benedett u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk, Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi kemm aħna xortina tajba li hawnhekk għandna l-Ġesu. Ġesu wkoll saqsin minn fejn int, għax ħafna nies infixlu, ma jafux fejn huma, ma jafux għalfejn ġew fid-dinja u laqqas jafu fejn sejrin. U għalhekk x'intinqala xi ħaġa laqqas ikunu jafu fejn qegħdin. Ejjew nitolbu llum f'dil-festa għażiża tal-Madonna għal dawk li m'għadhomx jiġu knisja m'għamdin bħalna. Imma hekk nitolbu għalihom mhux biex nitkażaw bihom, imma xi nħobbuhom ħalli jħossu din l-imħabba ta' Missier, ta' dan Alla li tant iħobbna. U għalhekk bil-qalb minn il-qalbna vuċi waħda intennu: Missierna,
Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Nkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu dak li l-apostli qed tgħidu lilna, nħallilkom is-sliem, natikom il-paċi tiegħi. Tħarix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fint li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet ta' dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet ta' dinja. Dan hu il-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi dnubiet ta' dinja. Ħen jindawk mistiedna għal dilikla tal-ħaruf mulej. Gloria lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Nitolbu mulej Alla tagħna tqarbina li għamilna tfejjaq lilna mill-ġrieħi ta' dik il-ħtija
li minna baġeb kbir ħaris lill-Verġni Marija fit-tnissil tagħha bla teba bi Kristu Sidna. Amen. Fl-aħħar tal-Qudiesa se ngħidu 3 Ave Marijiet lill-Madonna u nofru it-talb mhux biss għal dik it-tarbija li verament għandha bżonn it-talb u l-ġenituri u n-nannijiet tagħha, imma kull tifel jew tifla li jkunu neqsin mis-saħħa. Nitolbu kollha l-intenzjonijiet ta' kull wieħed u kull waħda minnkom. Inkomplu l-mixja tal-avvent, dawn ix-xemat vjola sa juruna li l-miliet dejjem qed joqrob. Fil-fatt fil-parroċċi bħallum ġimgħa jibdew in-novena tal-miliet. Hawnhekk kull nhar terba' u nhar ta' Sibt fit-8:15 ta' filgħodu ngħidu t-talb tas-salmi. Imbagħad fuq l-artal tal-ġenb hemm siġra biex inġibu xi oġġetti tal-ikel ħalli nkunu nistgħu ngħinu lil dawk li huma fil-bżonn, familji fil-bżonn. Iġbru stilla anke fejn hemm it-tfal jew intom il-kbar, imbagħad hemmhekk ikun hemm indikat kif tistgħu tgħinu. Min jixtieq jgħin fi flus, hawnhekk is-santwarju jagħti 100 ikla lil 100 familja illi fil-miliet ikunu neqsin, ma jkunux qegħdin bħall-oħrajn. Illum stess hawnhekk fil-Qudiesa u familja illi l-ewwel esperjenza tagħhom mill-Polonja għal Malta malli waslu Malta ħadulhom kull ma kellhom. Xi nagħmlu r-rapport il-pulizija ma kien baqalhom xejn anke flus li fil-passaport. Batom tapinu u ġew hawnhekk u malli tlabna l-għajnuna fejn jgħaddu l-lejl jew biex jagħtuhom xi ħaġa x'jieklu għax litteralment ma baqalhom xejn. Nirringrazzja l-dawk in-nies li laqgħuhom u offrewlhom. Il-Madonna tberikkom u tipprovdilkom għal mid-darba il-karità tagħkom. Għada fit-3:30, għada l-ħadd fit-3:30 hawnhekk fis-sala tas-santwarju se ssir laqa għal dawk li żewġu tul dawn l-aħħar 5 snin. Hija importanti l-ewwel snin ta' żwieġ, sfidi u opportunitajiet. Imexxi Dr. Nicolas Briffa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nitfgħu ħarsitna fuq il-Madonna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Ngħidu ilha flimkien. Madonna tapinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-festa tajba l-kulħadd. Morru fil-paċi ta' Kristu.